L-akbar katamaran li se jopera fil-Mediterran u t-tieni l-akbar fid-dinja, l-MV Gwanni Pawlu II, bħalissa jinsab fit-tarzna ta' Hobart fit-Tazmanja u fl-24 ta' Jannar se jgħaddi għand il-Virtu Ferries. Ftit ġranet wara l-bastiment se jkun qed jagħmel vjaġġ ta' 17.7 kilometri b'kollox 20 ġurnata sabiex jasal Malta. Il-bastiment se jkun qed jaqsam l-Oċean Indjan, jieqaf waqfa fil-port ta' Fremont fl-Awstralja u jkompli bil-vjaġġ tiegħu bid-destinazzjoni finali tkun Malta. Il-vjaġġi tiegħu minn Malta lejn Sqallija u lura ser jibdew minn Marzu ta' din is-sena. Il-bastiment se jkun mammar b'4 magni li jiġġeneraw total ta' 36.4 megawatt. Lan huwa li jonqos it-tniġġis fil-baħar b'saħħa fit-traġitt lejn Sqallija li tfisser servizz aqwa bejn iż-żewġ pajjiżi. B'kapaċità ta' 900 passiġġier u garaxx li jesa' 167 karozza, dan il-katamaran huwa l-ħames wieħed li se jkun mibni mill-ġdid u l-11 wieħed f'veloċità qawwija mibgħut lill-Virtu Ferries wara l-bidu tas-servizz bejn Malta u Sqallija fl-1988. Bħal kull katamaran tal-Virtu Ferries dan ukoll se jkun qed itajjar il-bandiera Maltija.